Fl-2024, is-sezzjoni tal-konformità u l-infurzar tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA wettqet ma' 9,400 spezzjoni fir-rigward il-firxa wiesa ta' responsabbiltajiet li tinforza l-Awtorità. Dan jiġi wara rapport annwali li jindika kemm l-ERA qed tkun preżenti kemm fuq l-art kif ukoll fuq il-baħar permezz ta' spezzjonijiet f'diversi setturi, fosthom jinkludu l-industriji li jirrikjedu permess ambjentali minħabba l-impatt tagħhom, bħall-operat tal-barrieri, l-maniġġjar tal-iskart, impjanti industrijali u proġetti infrastrutturali mal-kosta f'żoni li huma protetti. Il-Deputat Direttur tal-Affarijiet Regolatorji mit-Taqsima tal-Konformità u l-Infurzar tal-ERA, Daniel Grimaduca, qasam magħna iċ-ċifri li ħarġu mir-rapport annwali, fejn is-sena l-oħra biss l-ERA ħarġet aktar minn 1300 multa u 1231 twissija uffiċjali, apparti numru ta' ordnijiet ta' waqfien u konformità u proċeduri bil-qorti. Jekk nagħtu ftit ħarsa lejn ir-rapport annwali tal-Awtorità tal-2024, l-Awtorità wettqet is-sezzjoni tal-infurzar per se wettqet iktar minn 9,400 spezzjoni li dawn l-ispezzjonijiet waslu biex infetħu iktar minn 4,800 każ matul din is-sena 2024 biss u ingħalqu iktar minn 4,200 każ. Ġifieri dan qed ngħidu bi pjaċir għax ingħalqu numru ta' każijiet sostanzjali fid-diversi responsabbiltajiet li għandha l-Awtorità. Grimaduca elenka li apparti l-ispezzjonijiet li jsiru ta' kuljum fuq l-art, l-ERA jimpenjata b'infurzar fuq il-baħar ukoll u dan kompla jsir possibbli permezz ta' RIB li qed tkomplitejn l-ispezzjonijiet li jsiru. Nagħmlu spezzjonijiet ta' kuljum kemm filgħodu u anke filgħaxija fuq il-baħar permezz ta' RIB li xtrat l-Awtorità f'dawn l-aħħar snin biex l-Awtorità tkun iktar iffukata fis-servizz li toffri u anke tista' tiffoka wkoll skont ir-riskju li jkun hemm barra li jinbidel minn żmien għal żmien. Fil-fatt id-Deputat Direttur saħaq li wieħed mill-irwoli tal-uffiċjali tal-infurzar u li jassiguraw li dajes ma jankrawx f'żoni ma tistax tankra fihom, fosthom madwar Filfla, Miġra l-Ferħa, id-Dwejra u l-Erin ta' Santa Marija f'Kemmuna, fost ħafna aktar. Minkejja dan l-ERA għandhom l-irwol ukoll li tissalvagwardja speċi protetti jew speċi oħrajn li jkunu qegħdin f'diffikultà, bħal fil-każ reċenti tal-fekruna Gabriel li ġiet salvata minn uffiċjali tal-ERA waqt li kienu qegħdin xogħol fuq il-baħar. Fost dan kollu l-ERA twettaq ukoll spezzjonijiet fuq l-operaturi tal-fish farms sabiex jiġi żgurat li jiġi evitat kull tip ta' ħama fl-ibħra tagħna filwaqt li jiġu ċċekkjati l-bastimenti tal-operaturi.